ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Għadna bella jisellilkom jotinkom merħba 32 program mis-sensiela botta u risposta bejn il-lejla sejn niddiskutu il-kampjonat nazzjonali amatorjali illi intem ftit tal-ġimgħat ilu. U l-lum kif għadin taraw għanna panel naqra fulla taktar mis-soltu illa li għanna nistaw ngħidu hekk rappreżentant minn kull klab illi ġi promoss fil-fatt għanna jirrappresentaw il-Champions Central Tennis l-Kid Vella, Triumfava, player ta' Zabbar Patrick, Neville Gallia, coach ta' Sida St. Joseph, u l-Edmond Luffy, il-coach ta' St. Andrews. Fakkum kolli jintom tistaw bħal-soltu t-terbija waqt dan il-program billi għannu kumeti ta' fissazzjoni illi għanna miftuħa ma' din il-bandina. Fakkum ukoll li zjatajt il-lum intella u il-kompetizzjoni Kicks ċarta April fejn ukoll fija intom kollha li jollajkjajtu jew kommentajtu għatu dan il-programm li kellna f'April titlu bit-transfer kuxar voucher grazzi għal wieħed mill-sponsors tagħna appuntu Kicks Boutique Gym tal-Ħamrun. Ukoll illum se nkunu qegħdin nagħdulkom diversi aġġornamenti bħas-solt fuq dak kollu li kun qed jiġri fil-grounds ġewwa l-Italja kif ukoll ġewwa l-Ingilterra. Premier League Darts, Johnny Clayton 6, Peter Wright 5 kwart tal-finali tal-14 lejl. Li hemm bħalissa ġewwa Manchester mill-Premier League Ingliża, James Side għandu jinformana fuq dak kollu li qed jiġri fil-logħba Brighton Manchester United fil-waqt illi minn ġewwa l-Italja Empoli 1 Bologna xejn u Udinese 1 Napoli xejn. Infakrukom li Napoli bidru isiru Champions. Mela, nibdew minn l-ewwel il-diskussjoni tal-lejla, l-ewwel qed insellem il-panel u nirringrazzjakom tal-li l-lejla oġobkom tattentu għal programm. Inkomplu wkoll billi fissmi u fissabittu kollu tal-Kamra Sportiva riferilkom tal-promozzjoni li ksibtu għal-kampjonat Profi Challenge li jmiss. Taqt li forsi nuhu l-ewwel kummenti minn għandkom mod ġenerali biex anke niftħu diskussjoni tal-lejla. Kif nibdew bik, ovvjament li qed tirrappreżenta liċ-Champions naħseb illi jkun sewwa xira illi tibda inti Kit. Nsellem lilek Antonello, sħabi il-coaches Dion u min qed tismana. Ma kien season faċli għalina, forsi taf inti s-sena l-oħra jina kont mal-Isla u speċjali relegati u mit-tim li kellna sena oħra kol ma kien hemm fit-tim jiena u tnejn oħra, ġifieri bażikament kellna pratikament tim ġdid. Bis-saħħa tal-President, coaches u staff kollu għaqdu tim li seta' jiċċallenġja mal-ewwel tlieta fil-grupp tagħna li bħalma taf inti u oħrajn kien li tqal grupp nistajna niġu fih. Barra minn hekk ma qatt ma qtajna qalbna għalkemm bdejna xi ftit xettiċi mill-friendlies ma tantx konna konvinti li nistgħu naslu sakemm ġġeljajna bħala tim, però ġie l-ewwel konfront dirett mill-ewwel u kif ġie r-riżultat favorina bdejna nemmnu li dis-sena nistgħu nagħmlu xi ħaġa għall-belt tal-Isla. Fil-fatt ġejna premjati fl-aħħar tas-sena. Sewwa wisq, mela, Dion, l-ewwel kummenti tiegħek? Kien staġun pożittiv l-aħħar mill-aħħar kif qal Kate kien grupp ibes ħafna. Kien hemm sengla li kienu b'saħħithom, kien hemm imġar ukoll li offrew sfida
lil kulħadd sa l-aħħar logħba tal-kampjonat tista' tgħid. Kien kampjonat sabiħ, rajna wkoll anke lejn l-aħħar attendanzi sbieħ fl-Amateur League, n-Italija section tagħna, speċjalment kif wasalna lejn l-aħħar. Ftakar il-logħba tal-Isla tal-League tista' tgħid il-ġiex sites kienu ppakjati s-centenary. Niġi laqas Premier ma taraw folol hekk. U anke mal-imġar u fil-playoff, jiġifieri overall għalina kien staġun pożittiv. Ovvjament kemm ilu li ġie l-President Kevin De Guara, il-klabb huwa ambizzjuż, jixtieq jasal. Kien staġun jiebes għax konna għaddejjin minn perjodu tajjeb u mbagħad waslu l-aħħar ġiex logħbiet konna għadna nemmnu li nistgħu nilbħu l-kampjonat, però ovvjament fallejna ma' Senglia. U minn hawn nixtieq nifirħilhom għax fl-aħħar mill-aħħar klassifika ma tikdibx u kulħadd jieħu laħaqu fl-aħħar tal-istaġun. Però overall għalina kien staġun pożittiv. Wis Neville? Min-naħa tagħna kien staġun sabiħ, staġun li żgur jibqa' memorabbli. Għat-tim tagħna kien diviżjoni l-istess kienet jibsa, bajna ġifieri fl-aħħar ftit li mbagħad tagħmilna gap ta' 10 punti. Imma kienet sfida li kull logħba tista' tgħid kienet final. Taqta' forsi żewġ timijiet li forsi tgħid isma' il-logħba mhux daqshekk toġoħ taras, imma l-kumplament it-timijiet l-oħra tista' tirbaħ u titlef easy, ġifieri konna konsistenti, rbaħna tlifna logħba biss mar-Rabat u tista' tgħid kellna 4 drojiet. Biex bekk spiċċajna l-istaġun b'10 punti vantaġġ mit-tieni post. U fl-aħħar tinqas Edmond l-ewwel kummenti tiegħek jekk jogħġbok. Nsellimlek Antonello u l-mistiedna tiegħek. Naħseb għall-kollegi u l-PS li tkellmu qabel, aħna wkoll sodisfatti għall-aħħar, irnexxielna f'staġun li forsi fil-bidu ma kienx wieħed li kien se jipprometti tajjeb ħafna, però irnexxielna ġifieri nlaħħu dak it-target li kellna u target li naħseb jiena mhux biss li tawna sodisfazzjon u ġab fer kbir fir-raħal u fil-klabb, però naħseb kienet speċjalment sorpriża għal ħafna nies ukoll. Ma ninsewx aħna sentej ilu irnexxielna nagħmlu nlaħħu l-istess target, ġifieri anke bħala Champions. Morna first division ovvjament na esperjenza totalment differenti ma dak li toffri l-Amateur League. Ovvjament, però kienet esperjenza li sfidna ħafna u ħadna li tajjeb minna anke li fl-aħħar ta' staġun rġajna wajna u rġajna fil-Amateur League. Għalhekk biex tajjem entużjażmu, fiduċja u anke ċertu optimizmu fil-klabb ma kienx faċli, speċjalment fil-bidu. U anke meta tqis li l-investimenti u l-laqqaf speċi tal-saħħ finanzjarja tal-klabb mhux wieħed mill-klabbs li nistgħu ninvestu bil-kbir bħalma investew il-klabbs ċertu klabbs fil-Amateur League, allura ma kienx faċli xejn. U meta tqis li kellna ħafna problemi u rnexxielna xorta l target tagħna u hekk naħseb jiena sodisfazzjon kbir għalija personali, għall-players u għal-nies kollha ġifieri li qegħdin fil-backstage ġifieri bil-President, il-Kumitat, ħabbrik li jaħdmu kollha u jagħtu li jistgħu biex il-klabb tagħna jkun minn dawk il-klabbijiet li huma qed jagħmlu ħoss fil-lig ta' futbol lokali. Senglia Athletic tista' tgħid għamiltu staġun sħiħ l-ewwel f'sezzjoni A. Kemm kienet diffiċli li żommu l-pass f'prima wara ġimgħa minkejja l-direzzjoni li bdew jagħmlulkom sew żabbar kif ukoll Ġar United. Kif għatlek l-ewwel, aħna konna għalija għall-grupp li kien hemm minn żewġ gruppi. Dan jikkonferma li kieku ma ħadniex id-dro ma ħaż-żabbar fl-aħħar logħba stajna kieku tlifna stajna niġu t-tieni u kellna xi 53 points. 53 points ma konniex ċerti li ħadna il-grupp tagħna, aħna ġifieri daqshekk kienet jibsa kien jibes il-grupp. Barra minn hekk
għamilna ħafna mill-ewwel round l-ewwel. Però li l-aħħar tifna ma' l-Ormi, telfa xejn mistennija. U dakinhar kienu qabżuna ħaż-Żabbar. Ġiet il-logħba ħaż-Żabbar u kienet must-win game għalina. Kieku ma rbaħniex, kienu jaqtawna f'xi 8 punti logħba nqasuma. Ġifieri kif irbaħna ħaż-Żabbar baġġitna tal-imġar u rbaħjhom it-tnejn u għadna minna aħna għandna xi ħaġa ġo moħħna u rridu nilħuha. Għajna nerpu, ġifieri kull ma ħadna draw mbagħad l-aħħar logħba tal-lig ma' ħaż-Żabbar li iddekeratna champions tal-grupp tagħna. Mbagħad kif tafu kellna ġiex logħbiet oħra, propjament waħda mal-imsida li rebħu l-grupp tagħhom. Mbagħad kif erbaħna l-imsida kellna s-Super Cup kontra ħaż-Żabbar li fl-aħħar mill-aħħar staġun ġiex tazzi li mhux ngħidlek ma kinux mistennija, però li terbaħ ġiex tazzi bit-tim li bdejna bih fil-bidu. Kellna players b'esperjenza, però ma stennejniex li ħanamlu run ta' xi 10 logħbiet ma nitilfux. Ġifieri kien achievement mhux bis-saħħa tagħna biss tal-players, però kellna l-coach Edgar kollu magħna. Jkellimna jmur jara l-logħbiet l-oħra kif jistgħu jilagħbu, kif jistgħu joħorġu, jippreparana tattikament konna ħafna dixxiplinati, ħafna mill-logħb erbaħnihom frott tat-tattika li kien jipprovdilna kemm il-coach kif ukoll l-assistenti tiegħu Jean Paul. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar kien staġun memorabbli ħafna għalina, kemm għalija personali li kont viċi kapten ta' dat-tim u kemm għan-nies tal-Isla li fl-aħħar reġgħu rawna naqa' ferħ u tazzi ġew il-belt tagħhom tal-Isla. Neville, min-naħa tagħkom intom fattur importanti naħseb kien il-fatt li kellkom diversi players t-esperjenza fosthom Kevin Sammut, Giovanni Garia u Jean-Pierre Suttriganza. Xtaqt li minn għandek nisma' dwar l-importanza tagħhom fil-triq għall-promozzjoni iktar tal-esperjenza li players Fit-tim tagħna kellna kif semmejt inti 3 players tista' tgħid esperjenza, tista' semmi wkoll ir-Romaw li huwa ex Valletta li rebaħ it-tazzi wkoll. Ġifieri dak in-nukleju ta' esperjenza flimkien ma' players li kienu ilhom jilagħbu fl-Amical League fis-second, semmi l-Marka Milleri, Edward, Carmelo u oħrajn magħhom. Bi players żgħar it-tim kellu riċetta tajba biex ikun wieħed mill-isfidanti għall-promozzjoni. Plus dawk li imbagħad issemmi inti nista' jkun it-trat li jaħdmu daw mod volontarju dejjem magħna. Kellna tim manager li kuljum ukoll l-istess imur jara l-ob ta' ħadd ieħor, konna mmorru flimkien, ġifieri biex ikollok promozzjoni ikollok kulħadd jaħdem għal għan wieħed, ġifieri you're right, importanti li jkollok l-esperjenza u minn hawnhekk nirringrazzja lil kemm il-Kevin u kemm il-Jean-Pierre Suttriganza li l-aħħar sena ta' futbol ġew mat-tim tagħna, it-tnejn huma Misidjani u għalqu bil-kbira xarqu promotion, imma rrid ikollok taħlita biex inti tasal għal dan il-għad. Ġewwa wisq, grazzi Neville, semmuħu qasira ta' riklami għawwana għaliex kif nitlu lura ser intellaw il-kompetizzjoni Kicks Boutique Gym u ovvjament inkomplu diskussjoni mal-mistednin tagħna. Għod magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija.
Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Offerti speċjali mingħand Game Breaker. Anki int tista' takkwista kopja tal-PlayStation 5 Disc Console hekk kif Game Breaker qed joffri kopja tal-konsol flimkien mal-logħba God of War għal prezz speċjali ta' €569.99. Għalhekk dan hu ċ-ċans li ilna nistennew. ċans sa fl-aħħar anki int ikollok il-kopja tant mistennija tal-PlayStation 5 Disc Console. U mbagħad bonus bħalma hu l-logħba God of War inkluża mal-prezz. Fejn tista' ssib offerta aqwa minn din? Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta u qabel ma nkomplu l-programm issa wasalna biex ngħaddu għal kompetizzjoni marbuta ma' Kicks Boutique Gym illi qegħdin joffru star vouchers sħubija ma' dan il-gym li jinsab fil-Daniels Shopping Mall ġewwa il-Ħamrun. Għaldaqstant hawnhekk qegħdin naraw ir-rota, l-famuża rota illi takkumpanja l-lotterija għandna 31 isem illi minnhom se ntellaw 2. L-ewwel isem se jkun tar-rebbieħ eventwali u mbagħad se ntellaw runner-up f'każ illi r-rebbieħ ma jaċċettax il-voucher. Voldiri issa ntellaw ħantellaw dawn ir-rota għandna minserba il-voucher ta' din id-darba. Mela, li intriganza kif taraw huwa ir-rebbieħ tal-voucher tax-xahar sħubija ma' Kicks Boutique Gym. Li intriganza huwa rebbieħ. Biss jekk is-sur Triganza ma jaċċettax il-premju ser intellaw runner-up illi dana mbagħad eventwalment jiret il-premju jekk li ma jaċċettax. U r-runner-up tagħna ser ikun Joseph Camilleri. Mela, li intriganza huwa ir-rebbieħ tal-voucher xar voucher ġentilment offrut lilna minn Kicks Boutique Gym. F'każ is-sur Triganza ma jaċċettax il-premju dan imur għand Joseph Camilleri. Tiftit tornamenti minn ġewwa il-Grounds Premier League Darts nistgħu bis-sitta Dimitri Vandenberg 2 kwart tal-finali u l-sadok bis-semifinali lab kontra Johnny Clayton. Mill-bqija sew James Sight min-naħa tal-Premier League Ingliża, sew Owen Abela min-naħa tas-Serja Taljana m'għandhom ebda tibdiliet għaldaqstant jidher illi s'issa l-istennija għan-Napoletani li jirbħu l-kampjonat se tiġi estiża għal ftit jiem. Dion, niġu naqra għalik issa. Sa fl-aħħar
l-investiment ta' Żabbar St. Patrick sarfu fi promozzjoni mistennija mhux biss fil-kamp kollu tagħkom imma anki mill-ħafna partitari u poplu Żabbari illi wkoll kien qiegħed jistenna xi ftit suċċessi. Barra minn hekk ukoll apparti l-promozzjoni irbagħtu n-knockout. Kemm jagħmel din il-promozzjoni iżjed speċjali il-fatt illi inti mhux biss il-kaptan tat-tim imma wkoll inti tifel minn Żabbar. Kif qed inti personali kienet promozzjoni speċjali għaliex jiena ma' Żabbar u iktar importanti minn hekk ħriġt mill-istess nursery tal-klabb, ġifieri għamilt over 12 years fin-nursery ta' Żabbar. U ovvjament meta ġejt lura l-istaġun li għadda ġejt bit-tir biex ngħin il-klabb nagħmlu l-ewwel pass biex nieħdu l-klabb fejn nixtiequ fejn jixraqlu. Ovvjament ma kienitx speċjali għalija biss, kienet speċjali wkoll għal players li ġew minn barra u hemmnu fil-proġett, kif ukoll apparti għax kif semmejt inti kien hemm investiment. Però fil-skwadra jekk min issir żball din is-sena kellna nukleu ta' players li ħarġu mill-istess nursery, jidher li kellna 8 players li ħarġu mill-istess nursery u l-maġġoranza tagħhom ma' Żabbarin ukoll, ġifieri minn dejjem kienet ħolma tagħna li niksbu xi ħaġa ma' dan il-klabb u nwassluh fejn nixtiequ eventwalment fl-ogħla livelli tal-futbol Malti. Edmond, ritorn immedjat għal St. Andrews fil-kampjonat li fit-tennis, anki jekk il-bida l-promozzjoni min-naħa tagħkom kien hemm waħda mis-silta kif kien hemm diversi timijiet fosthom Gargur, Rabat Ajax illi wkoll magħhom kont qed tissiltu għat-tieni post. Kien is-sigriet ta' dan is-suċċess tagħkom? Tittixel il-mikrofonu naħseb Edmond. Ekku, Andrello, kif bdejna fil-bidu, naħseb jiena meta telgħu il-polos kien hemm grupp A u grupp B, ġifieri grupp A kienu fortunatament dawk it-timijiet li investew bil-kbir. Ġifieri jekk tabgħat il-Sengvia, Żabbar, Mġar, Kalkara, huma timijiet li kulħadd jaf li investew bil-kbir. Ġifieri li investew f'lejjes kbar. Il-grupp B konna l-grupp forsi li timijiet kollha kienu forsi mhux daqshekk investew bil-kbir, ovvjament għax ma kienux mhux ma kien kapaċi, ma ovvjament saħħa finanzjarja dik li. Però bbażaw ħafna minn saħħa tagħhom, ġifieri anke aħna ġifieri saħħa tagħna, bbażajna fuq players li forsi ma kienux daqshekk online light, ġifieri players magħrufin jew players li kellhom xi esperjenza qabel fil-Premier jew anke fil-First Division. Fil-fatt anke players li ġibna players li pratikament jew dejjem lagħbu fis-Second Division jew kienu fil-First Division u ġifieri jew ftit li xejn lagħbu hemm, ġifieri ma ġibniex xi players ta' barra minn hawn. U ovvjament il-grupp tagħna nista' ngħid li konna kollha poco presso ġifieri l-istess livell. Fil-fatt lift l-imsida li mbagħad lejn l-aħħar ġifieri ħadu dak id-distak u jisu ngħataw fuq ras ta' klassifika. Konna aħna Rabat, Gargur, ġifieri timijiet li sal-aħħar ġifieri l-aħħar ġurnata ta' tieni round kienet deċiżiva biex niddeċidu min se jmur għat-tieni post u min se jidħol għall-playoffs u mbagħad it-tielet ir-raba' u ħames post. Ovvjament din turi li kemm kien kompetitiv għalkemm mhux ta' livell forsi ta' naħa l-oħra, naħseb jiena kien grupp kompetitiv ħafna u kien grupp li ġifieri stajt terba' ma' kulħadd u stajt titlef ma' kulħadd. U hekk ġara ġifieri lilna pereżempju fil-bidu ta' ġun kellna tlifna ma' Ħdingli bir-rispett kollhom li ġew tieni bil-aħħar, ġifieri ma tlifna 5 punti minn 6 magħhom. Ġifieri kulħadd seta' jerba' u jitlef il-punti. Però minn naħa tiegħi nista' ngħid li l-sigriet ta' kollox jew mhux sigriet ma l-offol ta' kollox kien għax irnexxielna li nippikjaw bħala performances lejn l-aħħar ta' staġun, ġifieri lejn l-aħħar ta' daw ta' tieni round. Fej il-lig sar iktar kompetitiv, fej kulħadd irid jerba' punti bil-fors u hemmhekk irnexxielna naqdu l-grupp flimkien, naqdu dik il-kompatezza li kienet karatteristika anke ta' sente ilu.
u rnexxilna nieħdu l-punti neċessarji u r-repit li kellna bżonn biex nieħdu t-tieni post u eventwalment imbagħad nilagħbu mal-Inġar u nieħdu l-promozzjoni diretta mit-tieni post. Grazzi Edmond, semmorru għattini waqfa pubbliċitarja jibqgħu magħna ila li xid-dibattitu jerġa' jkompli wara dan. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Offerti speċjali mingħand Game Breaker. Anki int tista' takkwista kopja tal-PlayStation 5 Disc Console hekk kif Game Breaker qed joffri kopja tal-konsol flimkien mal-logħba God of War għal prezz speċjali ta' €569.99. Għalhekk dan hu ċ-ċans li ilna nistennew. ċans sa fl-aħħar anki int ikollok il-kopja tant mistennija tal-PlayStation 5 Disc Console. U mbagħad bonus bħalma hu l-logħba God of War inkluża mal-prezz. Fejn tista' ssib offerta aqwa minn din? Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet parti tal-programm botta u risposta fejn flimkien ma' Kik Vella, l-viċi kaptan ta' Sengli Athletic, Dion Fava, l-kaptan ta' Zabbar St. Patrick, Edmond Luffy u Nevin Gallia, coaches tal-Luqa St. Andrews u Msida St. Joseph rispettivament, għadin nitkellmu fuq il-kampjonat nazzjonali amatorjali illi ftit tal-Granatilu nfakkarkom jekk hawn tat forsi inti għandek xi kumment, għandna s-sezzjoni tal-kummenti miftuħa għal kull intervent li jkun hemm bżonn. Mela, nitkellmu issa fuq il-livell tal-logħob li rajna matul dan l-istadjun sezzjoni A kif ukoll f'sezzjoni B. Kate u Edmond, minn dak li rajtu din is-sena, sodisfatti bil-livell tal-logħob? Minn naħa tagħna ngħidlek speċjalment meta labna. Il-kampjonat in ġenerali issa qed nitkellmu. Mill-rajt jiena ngħidlek. Speċjalment meta labna ma' timijiet ta' fuq kemm Ħażabbar, Kalkara u l-Inġar kienu ta' livell għoli għal Meċellik huwa għoli ħafna. Ballun jimxi
malaj, speċjalment ħażabbar dik kienet il-forti tagħhom li idawru ħafna il-ballun, jippruvaw jiftħu mal-linji, speċjalment meta kien hemm coach Mark Miller. U meta kienu labna is-centenary daw il-lob kienu jkunu ħafna nisbaħ għandek fejn timraħ, fejn tiġri, fejn tiftaħ l-avversarju, jifxfuk l-avversarju, ġieri. Apparti dawk it-tlet timijiet li semmejt, anka timijiet li spiċċaw iktar l-isfel, ukoll kienet kedda u lob kif taqbad tajt mhux tedjanti imma li tittamel il-logħba inti bħala tim li għad ċallenġa biex titla' kien tkun iktar jibsa biex tiftaħhom speċjalment meta tilgħab il-Luxor Sirens li dik il-qudiem l-MFA titara biex tittirizza. Aħna maħniex tfal tal-under 15, ma nafx kif nistgħu nagħlbu dak il-grounds. Però dak imma bħala livell naħa tal-grupp tagħna kien wieħed għoli nista' ngħid. Le, minna ħatana naħseb jena, fimni, dak livell huwa dak li huwa ġifieri nitkellmu fuq tielet tajjer ta' Lig Malti ġifieri ma nistennew xi affarijiet ta' barra minn hawn. Però considering all that, naħseb jena li kien hemm il-lobbit li ollew ġifieri livell kien mhux ħażin u sodisfaċenti, speċjalment meta labna lejn l-aħħar kif għedna ma' daw timijiet li konna diretti ġifieri u niġġieldu għal post fil-promozzjoni. Tajjeb. Ġifieri il-livell kien sodisfaċenti sa ċertu punt. Mbagħad ovvjament kien hemm lobbiet li kif għedna qabel kienu ta' livell baxx, però dan jiddependi minn ħafna fatturi ħinijiet tal-lob, il-grounds fejn ilagħbu ħafna drabi huma mhux adattati speċjalment għat-timijiet bħal ċertu timijiet li jħobbu jilagħbu ballun mal-art, jiġifieri jmexxu ċertu tip tal-possess li grounds bħal ta' Sirens jew anke l-Luxor ġieli ma jippermettux dak it-tip ta' futbol. Allura ovvjament il-livell isir naqqas xi ftit minn dawn il-fatturi li kienu out of our control. Mill-lat mbagħad tal-antagonizmu u l-ħeġġa u li wrew it-tfal għaw il-players pratikament. Naħseb jiena kien hemm ċertu logħbiet li qajmu ċertu entużjażmu, kien hemm anke support li għattilet division ġifieri pratikament nista' ngħidu għall-MHL League kienu numru ta' nies li mhux ta' soltu, allura jfisser li anke n-nies kienu jtieħdu pjaċir u dawn il-logħbiet ġibdu numru ta' nies ġifieri fil-ground li fl-aħħar mill-aħħar dak iskop ta' kollu ġifieri biex kulħadd jieħu pjaċir mhux aħna bħala players u biex terba' ma anke tagħti s-sodisfazzjon in-nies li jiġu jaraw l-logħb, il-familjari u kull min ikun hemm fil-ground. Dawa wis, ħafna huma daw illi jaraw sbilanċ fil-mod kif dan il-kampjonat qed isir fejn għand kien tissuġġerixxi ritorn lejn it-tieni u t-tielet diviżjoni kif kienu fl-antik. Dion u Neville, x'huma l-kummenti tagħkom fuq dan l-aspett? Jiena naqbel li jerġa' jsir il-format li kien hemm fis-snin ta' qabel li jkun hemm is-second u t-third. Għal ħafna fatturi, iktar fattur importanti li inti tkun qed tilab jekk fis-second biex titla' u anke biex ma taqax. Allura ġlied tibqa' sal-aħħar. Okej, kif qiegħed il-format bħalissa mill-playoffs u forsi tibqa' wkoll sal-aħħar biex tidħol fil-5 post, 4 post biex tipprova tidħol promozzjoni. Però bil-format kif kien l-antik nemmen li kien hemm iktar bilanċ bejn it-timijiet. Kien hemm riżultati ta' 12 b'xejn, 7 b'xejn, 6 b'xejn. Dak il-lob forsi anke tara r-riżultat, anke tkun fuq in-naħa rebbieħa wkoll idejjek 12 b'xejn, 7 b'xejn. Allura naħseb jien jekk jerġa' jiġi bil-format li kien qabel tas-second u t-third, it-timijiet ikunu iktar viċin xulxin. Jiena personali iktar milli jinqasam din hija opinjoni tiegħi, iktar milli jinqasam second u third, iktar nemmen li għandhom naqsu t-timijiet fil-futbol Malti, nemmen li hawn wisq timijiet. Tara clubs kif qal Kit qabel kien hemm ċertu lob fis-section tagħna li kienu ta' ċertu livell speċjalment id-diretti u kien hemm timijiet f'nofs il-klassifika li tuk sfida denja wkoll.
Però hemm ċertu clubs li sfortunatament l-administration tagħhom il-fatt li m'għandhomx nursery anke lat finanzjarju forsi m'għandhomx sponsorship li jista' jgħinhom jibnu tim li jista' jkun jagħti sfida denja lit-timijiet l-oħra li ovvjament investiment warajhom u jkollhom struttura. Ġifieri iktar milli jinqasmu second u third fl-opinjoni tiegħi għandhom jinqasmu t-timijiet. Issa ovvjament ċertu timijiet huma magħmulin minn nies li volontarjat, ġifieri jmorru hemm, jħobbu l-klabb, ġifieri però again naħseb biex nimprovjaw il-livell għandu jonqos il-numru ta' timijiet fl-opinjoni tiegħi. Nista' nżid xi ħaġa fuq il-qal Dione, please. Tagħmel sens li qed jgħid Dione, imma kif ħatamilha l-problema? Inti timmaġina 300 tal-kott ħansemmu l-kottoniera jingħaqdu flimkien? Mhux issa x'jiena rendi mal-imqabba? era. I mean, b'xi mod jgħaddu minn żminijiet diffiċli, però ħafna mid-drabi ma timijiet stabiliti fil-first, imma let's face it, hemm timijiet li they struggle biex jaqdu 11 għall-lob, ġifieri ma naħsibx li naħseb għandha tiġi mill-MFA ma jekk tara t-tim li jisma' dalaqqas ikollu biex 11. Tipprova tgħinu u salva forsi l-klabb imma jekk ma jkunx hemm oħra li jibqa' kull sena wara oħra li ma jkollux biex jaqgħod l-iskwadra mbagħad tiġi mill-MFA li forsi jitkellem il-klabb li jkollu jew jirranġa sitwazzjoni bl-għajnuna tal-MFA wkoll jew inkella jkollu jagħlaq. Mela, l-għan li biħset l-istaġun li ġej huwa li tippruvaw iżommu fil-postkom fil-BOV Challenge League. Tistgħu twedu lill-partner rispettivi tagħkom lil lejla u tgħu jaqgħdu magħna dan il-programm. Ma nafx min se jibda minnkom. Ħanibda jiena għana kemm esperjenza. Sorry, Levi. Le, jien minna ħatana ġabdejna naħdmu għal staġun li ġej, ġifieri ovvjament meta tagħmel dik il-qabża hija enormi, speċjalment ċertu klabs bħal tagħna li huma mill-lat finanzjarju mhux daqshekk b'saħħithom kif qed nagħmel. Allura di tkun sfida enormi. Sfida però li din sena immorru b'ċertu entużjażmu għax kellna esperjenza ta' sentej ilu fej għamilna l-istess qabża u minna ttallimna ħafna. Allura ċertu żballi li forsi saru sentej ilu, naħseb jiena ħajjejnuna xi mod biex nikkontrollaw ġifieri ma nerġgħux nagħmluhom ovvjament nitalmu minnhom. Mhux se tkun faċli xejn għax kif qed ngħidu meta tkun dak il-livell jiżidu ħafna dimanda għal ċertu affarijiet, per jibda mill-kleb barranin li jiżidu pis finanzjarju fil-klabb, tiġġib players forsi jew minnu ċertu numru ta' players li jista' jgħinu dawk il-players l-oħra li forsi qatt ma kienu jew qatt ma kellhom din l-esperjenza biex jgħinuhom fil-Challenge League. U kollox ma kollox nkunu kapaċi ġifieri naqdu tim li mhux biss bl-ismijiet, għax ħafna drabi l-ismijiet għalija pereżempju ngħid mod personali bħal kull sena ġifieri jew kull tim li kelli qatt ma mort għal xi ismijiet kbar, ġifieri dejjem mort l-ewwel li rajt full players rajt dak li huwa l-karattru, attitudni u l-ħeġġa u l-grinta li għandu fil-ground. Apparti anke kwalità possibilment. Però kif qed ngħidlek, din tista' tagħmilha fil-Amateur League ma mbagħad fil-Challenge League. Hemm bżonn numru ta' players li ovvjament jista' jgħinuk anke minn dak il-lat. Allura ġa kif qed ngħidu bdejna naħdmu u jkollha jrid bil-għajnuna u bil-sforz ta' kulħadd tal-President ħabriki li għandna u l-Komitat ħabriki li kulħadd qed jipprova jagħti u jgħin kif jista'. Nemmen li nistgħu mmorru aħjar u jekk jista' jkun il-challenge għalina ħad tkun biex nibqgħu żommu l-post ma' Challenge League. Mhux tkun faċli ovvjament, però kif qed ngħidu iżballi li għamilnihom nisperaw li nitalmu minnhom. Kif qal eżattament Coach Lufi naqbel miegħu 100%, tibda taħdem kmieni, tara l-budget li jkollok u tfassal u tkun bilgħaqal li l-budget li jkollok tqasmu tajjeb. Mhux esperjenza ġdida l-imsida kien Joseph, ta' żmien ilu kienu Premier u anke first, jiġifieri mhux ħadkun daqshekk xi ħaġa ġdida, però
tibda taħdem minn issa flimkien mal-President, ma' Robert, Kumitat, Viċi President Mario, ma' kulħadd biex inti tieħu l-aħjar li tista' bil-budget li jkollok. Jit Dejon, minn Dejon, ħalibda Dejon, ħalli jit jala bħala ċempjon ukoll. Dejon, il-kumment tiegħek fuq l-istaġun li ġej u tistgħu twedu l-partitari tagħkom. Mela, li nistgħu nwedu lill-partitari ovvjament li ħankunu qed naħdmu biex jekk Alla jrid ikollna staġun pożittiv ieħor bħalma kellna din is-sena. Nafu li ħadd tkun sfida ikbar għaliex iċ-Challenge League naħseb huwa wieħed mill-iktar leagues challenging fil-kampjonat Malti u tista' tkun ma ta' taħt u tista' tkun ma ta' fuq tul l-istaġun kollu, però ovvjament ħankunu qed naħdmu biex jerġa' jkollna staġun pożittiv bis-saħħa tal-President Kevin Degwara u l-Kumitat u t-technical staff diġà qed jaħdmu biex insaħħu t-tim għas-sena d-dieħla u ovvjament jekk jiġi ċ-ċans why not nippruvaw niġġieldu għal affarijiet importanti l-istaġun li jmiss. Forsi nagħmlu l-pass li jmiss. Ovvjament ħadd tkun diffiċli, però dak huwa lan, jiġifieri l-ewwel nikkonfermaw postna fiċ-Challenge League u mbagħad jekk jiġi ċ-ċans li niċċellenġjaw l-iktar affarijiet importanti we'll go for it. U nirringrazzjaw ukoll is-supporters minnhom speċjalment is-supporters club li dejjem kienu wara t-tim u rnexxielhom iġibu attendance sbieħ għall-aħħar lob tal-kampjonat. Biex nagħlqu. Bażikament tkun għandek kemm tiela mill-Amateur League. L-ewwel għan huwa lis-salva, ġifieri l-erba' aħna nafu kemm hu tqil l-Challenge League. Irridu naraw x'format ħajkun, kemm irridu jaqgħu għas-sena d-dieħla, għax dik ħaġa oħra, għadna ma nafux kemm jistgħu jaqgħu u kemm irridu jitilgħu, ġifieri importanti għall-klabb tagħna li nsalvaw. Min kemm jista' jkun imbagħad naraw fejn nistgħu naslu kemm il-coach, il-President, il-manager bħalissa qed jaħdmu biex isaħħu t-tim fuq li hemm dis-sena. Importanti jkollok tliet barranin minn kif nafu li jagħmlu d-differenza għax mingħajrhom issa fuq Maltin huwa kważi tal-istess livell. Jiġifieri jekk ikollok tliet barranin tajbin, hemm ċans tajjeb li tikkonferma ruħek is-sena ta' wara, ġifieri. Hija is-supporters tagħna ngħidilhom grazzi tal-li baqgħu magħna kemm il-friendlies, l-ewwel friendly għamilna sal-aħħar logħba ġimgħa l-oħra. Jiġifieri dejjem tagħna support, dejjem sibnihom meta ridna u ringrazzjahom li ġibna żewġ tazzi minn tlieta fil-Belt tal-Isla. Fatt ukoll Michael De Giorgio qed jgħid prosit u grazzi lill-Kumitat u lill-plejers ta' Senglea Athletic. Mela, grazzi lilek Kid, grazzi Dion, grazzi Edmond u grazzi Neville tal-li lejla attendejtu għal-programm tagħna, grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huwa Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks li wkoll ħeġġukom tużaw is-servizzi tagħhom għax indirettament tkunu qed tgħinu li l-kamra sportiva tkompli tikber u toħroġ programmi ta' livell ħanejdu hekk. Programmazzjoni li jmiss għandna ġimgħa mimlija programmi għadha fil-għaxija ikollna l-ewwel programm is-sensiela Mix Zone għal din il-ġimgħa fejn Mark Schembri kellimna fuq Juventus Lecce u Jude Kawki fuq il-logħba Brighton Manchester United. Imbagħad is-Sibt fit-8:15 xandira diretta tal-programm Mix Zone fejn se jkollna interventi fuq il-logħbiet Milan Lazio minnaħa ta' Clayton Zabit iċ-ċomba u minnaħa tiegħi fuq il-logħba Roma Inter. Il-ħadd fis-sitta u mbagħad xandira rekordjata bl-interventi ta' Mark Schembri, Atalanta Juventus u Kopajt Chris għal dak li għandu x'qasam mal-logħba bejn Liverpool u Brentford. It-tnejn fid-disa mbagħad ikollna xandira oħra darba diretta tal-programm Mix Zone bil-kummenti ta' Jude Kawki fuq West Ham Manchester United u mbagħad nerġa' nidħol jien
bil-kummenti rigward il-Grand Prix ta' Miami tal-Formula 1 se jkollna fit-tmiem il-ġimgħa. L-erba' u mbagħad fil-11 u kwart l-appuntament il-kbir nistgħu nsejħulu hekk. Skandira diretta ftit mumenti wara tmiem il-logħba Milan Inter mill-semifinali t-tieni tal-UEFA Champions League jienu ċomba nidħlu ngħidu tagħna fuq il-derbi della Madonnina illi ser ikun intemm ftit tal-mumenti qabel. Botta u risposta mbagħad jirritorna l-ġimgħa d-dieħla mhux fit-9 imma fis-7 u kwart għal ikollna spazju għal Eurovision Song Contest. Botta u risposta l-ġimgħa d-dieħla fis-7 u kwart fejn niddiskutu l-andament tal-kampjonat tal-Formula 1 wara 5 tiġrijiet. Infakrukom ukoll illi dan il-programm għada probabbli jkun għada issibuh disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna fejn ħaġġukom biex ukoll tidħlu hemmhekk tgħidu wkoll tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut illi noħorġu minn ħin għal ieħor il-YouTube channel tagħna bil-bqija naħseb illi għallejla nifqu hawnhekk. Grazzi tal-li segwejtuna, jiena narakom is-sibt u sakemm nerġgħu niltaqgħu, importanti dejjem nissegwu il-kontenut kollu qed joħroġ il-Facebook page kif ukoll fuq YouTube. Jiena Antonello Bella ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li segwejtuna u il-lejl tajb il-kulħadd. Risposta ġie mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.